Għal dawn l-aħħar 25 sena, il-Fundazzjoni midla mad-dawl tat servizz lil numru ta' priġunieri, ex-priġunieri u l-familjari tagħhom li xtaqu jew kellhom bżonn għajnuna fi żmien diffiċli tal-ħabs. Il-Fondazzjoni tat għajnuna soċjali u materjali lil mijiet ta' priġunieri, anki lil dawk li skontaw is-sentenza tal-ħabs, ħarġu barra u sabu ruhom f'diffikultajiet, għenet kemm lilhom kif ukoll lill-qraba tagħhom. Issa midla mad-dawl li se tkabbar is-servizzi tagħha biex tkompli tgħin il-priġunieri, il-familjari u t-tfal tagħhom b'mod professjonali. Il-Fondazzjoni se tibda toffri servizzi ta' terapija għal tfal u familji ta' qraba li bħalissa jiskontaw xi sentenza jew li jinsabu taħt arrest. Mhux biss biex tgħinhom ikkampaw bis-sitwazzjoni, iżda fuq kollox bitħejjija għal meta jerġgħu jingħaqdu flimkien. Jekk inti priġunier, ex-priġunier jew forsi għandek il xi ħadd qed jiskonta sentenza l-ħabs. Raġel, mara, il-partner, it-tfal. U minnu? Il-Fundazzjoni tixtieq tistiednek biex tiġi tkellimna. Ħalli nuruk kif nistgħu ngħinuk. Il-Fondazzjoni midla mad-dawl li għal dawn l-aħħar 26 sena taħdem qatih ma' dawk il-persuni li jinsabu fil-ħabs. Però riċentament, anki wara studji li saru anki fis-soċjetà, meta il-persuna li tkun residenti fil-ħabs toħroġ fis-soċjetà, instab li l-familji tal-residenti ta' ġol ħabs jgħaddu wkoll minn ħafna tibdil f'ħajjithom u jkollhom ukoll bżonn ħafna għajnuna. Allura, riċentament, tnieda programm bl-isem ta' Lockdown, probabbli diġà fimtu għaliex Lockdown, għaliex meta il-persuna li kienet skontat il-sentenza il-ħabs toħroġ barra mhux dejjem issib il-bibien tas-soċjetà miftuħin u permezz ta' dan il-programm Lockdown li fih anki terapisti tal-familja se jkunu jistgħu jiġu mejjuna mijiet ta' familji u hawnhekk qed ninkludi kemm il-ġenituri wkoll ta' persuni li kienu l-ħabs kif ukoll it-tfal tagħhom jiġu mejjuna sabiex ikonna soċjetà aħjar fil-verità għaliex għal kull wieħed u waħda minna jaqbel li min joħroġ mill-ħabs ma jerġax isib ruħu fiċ-ċirkostanzi li daħlu hemm ġew. U llum bi pjaċir għandi miegħi lil waħda mit-terapisti tal-familji li taħdem f'dan il-programm, Marija Jones. Insellimlek Marija. Insellem lilek Tmon. X'tip ta' terapija toffru? U ħanibdew pereżempju jien qed kemm il-ġenituri tal-persuna li tkun qed tiskonta s-sentenza jkollha bżonn ċertu għajnuna kif ukoll il-familja immedjata bħat-tfal u l-partners tagħhom. Isu tajjeb nispjegaw li meta jkollna nirċievu referrals, l-ewwel nett referrals jistgħu nirċievuhom kemm il-ħabs stess, mill-professjonisti li jaħdmu l-ħabs u li qishom jaraw dawk l-inmates li lesti għal dan il-proċess tat-terapija tal-familja u anke minn barra, jiġifieri dawk il-familji li qegħdin hemm barra li għandhom xi ħadd tażiż li jagħti l-ħabs u li jħossu il-peace tal-priġunerija anke fuqhom minn barra. Bħala x'tipi ta' terapija nofru huwa l-ewwel nett naraw daqsxejn isu il-bżonnijiet, xi bżonnijiet huma. Nitkellmu l-ewwel anke mal-familja naraw qishom is-sitwazzjoni tagħhom fi xhieda min huma n-nies ikkonċernati x'kif semmejt tajjeb inti. In-nies jistgħu jkunu differenti, hemm il-ġenituri, ikollna il-partners ta' dawn in-nies li qegħdin il-ħabs, ikollna anki ex-partners li però għandhom it-tfal magħhom, allura ir-relazzjoni tibqa' xorta bħala l-ġenitur tat-tifel jew it-tifla. So hemmhekk naraw ħafna l-importanza li insaħħu din ir-relazzjoni anke jekk ma tkunx dik ta' mħabba kif wieħed forsi jista' jaħseb biex inkomplu nsaħħu l-bridges bejniethom. Kemm importanti Marija li meta joħroġ mis-sentenza li jkun skonta u jmur lura ġo isib is-sembjanza ta' normalità, isib familja li tieħ ċertu ammont ta' support. Nitkellem anke fuq il-familja estiża. Naħseb fil-verità hija kważi kollox. Meta il-priġunier joħroġ mill-ħabs u ma jsib il-ħadd jilqgħu ġo dar, jissapportjah, jitieħ il-fiduċja, huwa faċli ħafna li jerġa' jaqa' fil-patterns ta' qabel ta' dik l-imġiba mhux xierqa. Jiġifieri aħna proprju hemmhekk huwa l-intervent tagħna biex inwittu triq għal relazzjoni iktar faċli, mhux faċli, għax ovvjament ikun hemm ħafna imġiba tal-passat li forsi kienet weġġat, u propju qisu dan is-sens ta' maħfra ta' rinkonċiljazzjoni fuq hekk naħdmu l-iktar. Fejn jidħlu tfal, min xi jgħaddu tfal tal-priġunieri, tal-persuni li jkunu fil-ħabs?
Kull individwa hija differenti, però isu l-iktar temi li joħorġu huma t-temi tal-mistħija li ma jkunux iridu jgħidu il-sħabhom tal-iskola li missierhom jew ommhom qiegħda l-ħabs. Anki dik il-frustrazzjoni li ma jistgħux jarawhom, li ma jistgħux igawduhom, kif igawduhom forsi, kif jaraw forsi li sħabhom igawdu l-ġenituri, jimmissjawhom ħafna u anki jkunu dispjaċuti u rrabjati għall-ġenitur propju x'ikun għamel ċertu affarijiet li qishom iħossuhom li tibatu huma direttament il-konsegwenzi. Bħala terapisti, tagħmlu reaching out intom fejn tkunu tafu li pereżempju hemm dawn it-tfal qegħdin fi skejjel u mhumiex għaddejjin bil-ħajja normali tagħhom hekk ikun hemm min-naħa tal-għalliema, naħa tal-kapijiet tal-iskola. Iva, l-iskejjel kollha ġew informati, għamilna meetings magħhom biex propju ngħidulhom dan il-proġett ħalli x'inhu huma il-persuni diretti li jaħdmu mat-tfal jaraw li forsi għandhom xi student li għaddej minn din is-sitwazzjoni jirreferulna. U sissa it-talba ntlaqat tajjeb ħafna. It-terapija li ssir mal-persuna nnifisha li ħarġet minn ġol faċilità korrettiva. Aħna preferibbilment nibdew naħdmu mal-persuna meta tkun għadha ġewwa l-ħabs, ħalli intu qisu dik il-possibilità li titkellem b'mod fejn naraw il-bżonnijiet tagħha. U mbagħad il-ħsieb huwa wkoll li nkomplu wara li toħroġ minn hemm ġew. Kemm individwali jew inkella familjari skont il-bżonnijiet li jkollha. Huma ta' barra minn hawn iċ-ċirkostanzi li jistgħu iwasslu lil kull persuna ġewwa l-faċilità korrettiva ta' Kordin? Assolutament le. Jiena qed nitgħallem minn mindu bdejt naħdem f'dan il-proġett kemm l-iktar persuna li forsi nistgħu aħna nikkunsidrawha normali so to say tista' tidħol il-ħabs. Huwa faċli ħafna li inti tiżbalja, li inti isu l-esperjenzi tal-ħajja iwasluk biex tagħmel ċertu affarijiet li mbagħad ħadd tisewwa ġustament il-konsegwenzi tagħhom, però huma varjat immens. Kull każ huwa dinja lieħ. Però mbagħad għandek dik il-ċirkostanzi li qishom jirrepetu ruhom minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Dawna jridu terapija differenti mbagħad la darba joħorġu mill-ħabs forsi l-isfida jikbar hawnhekk. Naħseb hija ħafna ikbar l-isfida għax qisu hemmhekk il-pattern ikun forsi ndara iktar, allura ma jarawx il-bżonn jista' jkun jaraw aktar diffiċli, iktar aċċettabbli. Iva.